Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco kien wieħed mill-esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista li ma ridux li l-Europarlamentari David Casa jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Internament fih dan il-Partit Nazzjonalista, Mario De Marco għamilha ċara ma' ħafna attivisti li jekk hemm il-darba Casa jinħatar Segretarju Ġenerali dan ikun ifisser problemi serji għalih. Da minkejja relazzjoni mill-qrib li David Casa kellu ma' Missier De Marco li saħansitra kien jaħdem fil-Ministeru tiegħu. Ir-rapport dan il-Gazzetta Illum. Ħafna partitari u attivisti nazzjonalisti kienu qed jibżaw li jekk hemm il-darba David Casa jinħatar Segretarju Ġenerali kien se jwassal għal problemi interni. Fost dawk li ma ridux li David Casa jinħatar Segretarju Ġenerali kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Dan xtaq b'saħħa li min jikkontesta l-kariga ikun ġej minn barra l-partit. Il-Malta Today tirrapporta li kien kontra qalbu li Casa kellu jżomm lura milli jikkontesta kif xtaq jagħmel. It-titlu tal-artiklu fil-Malta Today jissuġġerixxi l-frustrazzjoni li ħassew David Casa u n-nies tiegħu meta nżamm milli jikkontesta. Jingħad ukoll il-ħatra ta' Rosette Take qed tqanqal diversi dubi fost il-partitarji nazzjonalisti għax ma jafux kif se tiffaċċja l-pressjoni qawwija ta' diversi fazzjonijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista. Take se tkun l-ewwel Segretarju Ġenerali mingħajr esperjenza politika. Al kontrarju tas segretarji ġenerali preċedenti tal-Partit Nazzjonalista li kollha kienu persuni prominenti fih dan il-partit. L-għażliet ta' Simon Busuttil mhux qed jirriżultaw l-aktar għaqlin. Bħala kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħatar lil Brian St. John li kien kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi meta ġie firmat il-waiver kontroversjali li ħeles lill-iskanska mir-responsabbiltà fil-binja ta' Mater Dei. Ray Buġejja mbagħad li suppost qed jikkoordina kumitat li qed janalizza l-finanzi tal-partit jidher li m'għadux qed iwettaq ħidma fih dan il-partit.